qalb nidma u sobina ma tparrabix u Alla. Aħna fl-Scouts naħdmu ħafna flimkien u din is-silta tfakkarni li rridu nkunu lesti u miftuħin li nisimgħu dak li qed jgħidilna ħaddieħor għaliex kultant inweġġgħu lil xulxin bla ma naħsbuha. U diġrat lili wkoll li mnalla kien hemm xi ħadd illi fetaħ li għajnejja jew ġibidli l-attenzjoni illi jien forsi bqast lil xi ħadd u stajt nitlob skuża nirranġa lili u nitgħallem mill-iżbalji li għamilt. Mulej, illum nofrilek id-dnub tiegħi. Għatini l-kuraġġ nirrikonoxxih. Enni biex dan id-dnub ma jaqtalix qalbi, iżda minflok jgħinni niskopri l-imħabba infinita tiegħek għax fejn kotor id-dnub kotrot fuq li kotrot il-grazzja.